Inkomplu nibnu fuq il-ħafna tajjeb li wettaqna u l-ħafna kisbiet li ġibna. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' Robert Abela fl-awguri tiegħu għas-sena l-ġdida li fiha l-Partit Laburista ħajjiċċelebra l-100 anniversarju mit-twelid tiegħu. Hekk kif se niċċelebraw il-100 sena mitwaqqif tal-Partit Laburista, irridu nkomplu nsaħħu l-Partit billi mmorru lura lejn l-għeruq. U nieħdu ħsieb dawk il-Laburisti li għadha ma saritx ġustizzja magħhom, ħalli l-Partit jibqa' rebbieħ u jkun jista' jkompli jwettaq il-ġid. B'umiltà nilqa' l-appoġġ dejjem jiżdied tagħkom. Nixtieq għal darb'oħra nirringrazzjakom. Din hija kampanja magħmula minn nies għan nies. Il-kampanja tagħkom sempliċi iżda ġenwina, mill-Laburisti għall-Laburisti. Robert Abela ċena l-importanza li l-istabilità u n-normalità fil-pajjiż jerġgħu jiddaħħlu kemm jista' jkun malajr. Qal li l-manifest elettorali jrid jitwettaq mingħajr ħafna terremoti li ħaddieħor irid idaħħalna biex jiddistabilizza l-progress fil-pajjiż. Enfasizza l-importanza tal-kontinwità fejn baqal inkomplu nibnu fuq it-tajjeb li sar għaliex il-Partit Laburista għamel wisq tajjeb biex jintrema. Fl-ewwel jum tas-sena Abela ddedika ħafna mill-ħin biex żar ħaddiema li bħallum ikunu xogħol flok mal-familja. Tenna l-proposta li l-Istat jiġġieled l-ugwaljanza fil-pagi għall-istess xogħol u jiżgura l-ħolqien ta' aktar ġid li jitqassam sew biex kulħadd jimxi l quddiem u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.